Ta' kuljum f'One News jidħlu sensiela tal-menti dwar is-servizz ħażin li qed jingħata fl-Isptar Mater Dei. Mara tgħidilna kif nannita li sofrit minn attakk f'qalbha u kellha l-ilma fil-pulmun għamlet li sbaħ 3 sigħat tistenna biex tara tabib. Ġie raħħa tabib mill-11 ta' filgħaxija fis-2 ta' filgħodu. U mbagħad wara s-2 ta' filgħodu tajjeb għamilna hemmhekk. Sad-9 ta' filgħodu nistennew għal sodda. Din il-mara tajt li affarijiet bħal dawn huma inaċċettabbli. M'għandniex servizz tas-saħħa, servizz tas-saħħa jekk jiena nħallas it-taxxi nipretendi illi jekk nanti daħlet heart attack mhux tibqa' sa' ta' filgħodu tistenna biex jaraħħa tabib. Titkellem dwar id-diffikultajiet illi sabet nannita anke biex tinħasel. Laqqas xawer fejn tinħasel kellha ma nagħmilx kemm trid timxi biex daħlet toilet u nħaslet ġo sink, int mesħet fis-sink. Jumejn anti ma tinħasilx. Jista' jkun lanqas tinħasel. L-menti ta' din il-persuna huma l-aħħar minn sensiela tal-menti dwar l-Isptar Mater Dei konsegwenza ta' nuqqas ta' ippjanar. Problemi oħra li qed jiffaċċjaw il-pazjenti huma waiting list eżaġerati u nuqqas ta' sodod. Il-ġimgħa li għaddiet il-kelliem ewlenija Laburista Mary Louise Colero Preka qalet li l-Partit Laburista ser jara li l-kura tas-saħħa primarja tkompli tissaħħaħ u tiġi sostnuta u tkun verament ta' servizz kif jippretendu illi jingħataw il-Maltin u l-Awċin.